Il-Partit Nazzjonalista kien għadu u ser jibqa' t-tarka tal-Awċejn. Kien dan is-sentiment ewlieni li ħareġ mid-diskors tal-erba' kelliema li tkellmu fl-attività li saret mill-Partit Nazzjonalista f'Tassannat f'Għawdex. Frank Anthony Tabone, kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex, tkellem dwar il-korp tal-Pulizija anka wara li hu ġej minn dak l-ambjent u spjega kif f'Għawdex il-popolazzjoni żdiedet sew u bekk il-kriminalità dejjem qed tiżdied b'mod naturali. Tabone tkellem fuq ir-riżorsi tal-korp tal-Pulizija u kemm naqsu minn żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien għadu fil-gvern u fakkar kif għalkemm żdiedet il-popolazzjoni jekk taħt gvern nazzjonalista kien hemm 130 uffiċjal stazzjonat Għawdex, issem biss madwar 90 uffiċjal. U għalhekk meta wieħed jara żieda fil-popolazzjoni hija naturali illi reati kriminali ħajżdiedu. Jekk wieħed iqabbel u jara kemm kien hawn pulizija fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista, taħt gvern nazzjonalista qed nitkellmu 11-il sena ilu, jara li f'Għawdex kien hawn 130 uffiċjal tal-pulizija. Illum il-ġurnata hawn bejn 90 u 95. Norma Camilleri, kandidata oħra tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, min-naħa tagħha tkellmet fuq is-settur tas-saħħa f'Għawdex u kif Għawdex safa vittma ta' frodi minn Vitals u Steward b'kollużjoni mal-Gvern Laburista. Isostniet li mhux tal-gvern qed ikaxkar saqaħ biex jinġibu l-flus misruqa lura, iżda wkoll li Għawdex spiċċa bla sptar ġdid, piż kbir fuq il-pazjenti Għawċejn. Mela meta tkun affaċċjat b'ineffiċjenza fis-servizzi jew b'burokrazija żejda jew saħansitra nuqqas ta' servizzi, mela il-problemi għall-individwu ħajkomplu jikbru. U għall-Għawċin dawn il-problemi ħafna drabi jirdoppjaw. Għaliex ikollhom bżonn illi imorru jaqsmu għal Malta biex jieħdu s-servizzi neċessarji għax ma jistgħux joħduhom minn Għawdex stess. Min-naħa tiegħu Chris Said, xedew Ministeru Deputat tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex, beda billi ringrazzja lil Għawċin kollha li fl-elezzjonijiet ta' Ġunju taw riżultat b'saħħtu lill-Partit Nazzjonalista u sostna li hemm bosta sindki u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista li qed jagħmlu biċċa xogħol eċċellenti f'Għawdex u dawn huma mera ta' kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser ikun qiegħed imexxi fuq livell nazzjonali. Lil dawk li ġew eletti u anke lil dawk li ma ġewx eletti li jkunu ambaxxaturi denji u bil-ħidma tagħhom fil-lokalitajiet tagħna juru kif se jaħdem il-Partit Nazzjonalista malli jingħata l-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu Malti u Għawċi biex imexxi lil dan il-pajjiż. U iva, fil-lokalitajiet tagħna għandna sindki, viċi sindki, konsuliera li qed jagħmlulna onur bil-ħidma tagħhom ta' kuljum mar-residenti. U dik hija mera ta' kif se jimxi il-Partit Nazzjonalista man-nies b'mod ġenerali, b'mod nazzjonali malli ikun fil-gvern. Xedew Minister għal-Għawdex u Deputat Nazzjonalista Alex Borg tkellem fuq l-elezzjoni ġenerali li jmiss u kif il-Partit Nazzjonalista se imur quddiem l-Għawċin konxju illi l-Partit Nazzjonalista dejjem kien hemm għall-Għawċin u semma kif il-baġit tal-Gvern għas-sena d-dieħla nesa kompletament il-Gżira Għawċija bil-Ministru Għawdex min-naħa l-oħra infexxjati konsulenzi lil mara tal-Ministru sieħbu milli jiżgura li jingħataw fondi adekwati. Jekk inti għada ser tqum u tkun ġo Rabat, probabilment Republic Street ser teħel ġo traffiku u mhux ser issib parkeġġ. Jekk għada inti Għawċi żgur li se tħossok li inti second class. Imma aħna mhux ħanħalluhom, aħna ħankunu hawnhekk, aħna tarka tagħkom, aħna rridu Għawdex ta' kulħadd, Għawdex ta' rieda tajba, Għawdex indjamant. Menejja ħbib tiegħi ejja nibnu Għawdex għal kulħadd illi verament kun għal kulħadd l-istess. Matthew Polidano, Net News.